Rajna li kellna mżieda tal-każijiet f'din il-ġimgħa li huwa relatat ma' diversi aspetti ta' din il-pandemija. L-miżuri ddaħħalhom skont il-bżonn li jkollok. Allura f'dawn il-ġranet ħankun qegħdin naraw x'qed jiġri u nkun nistgħu naġġornaw lil pubbliku dwar dan kollu. Sostniet is-Superintendent ta' Saħħa Pubblika Charmaine Gauci meta kienet mistoqsija minn Net News jekk il-poplu x'ser kun qed iħabbat wiċċu ma' miżuri ta' mitigazzjoni ġodda. Dan wara illi l-Gżejjer Maltin reġistraw l-ar ġimgħa ta' każi ġodda meta feġġet il-pandemija f'pajjiżna għal total ta' 1058 każ. Dan wara illi fl-aħħar 24 siegħa ġew reġistrati 191 każ ġdid ta' coronavirus sabiex bekk il-każi totali fl-aħħar 10 xhur jammontaw għal 13,967. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li tindirizza kull ġimgħa, il-professur Charmaine Gauci ħabbret li tilfu ħajjithom żewġ nisa oħra kaġun tal-coronavirus sabiex il-vittmi żdiedu għal 230. Fl-ewwel każ mara ta' 84 sena tilfet ħajjitha tul il-jum tal-ħamis fl-Isptar Mater Dei wara illi ttestjat pożittiva fil-25 ta' Diċembru. Fit-tieni każ mara ta' 77 sena tilfet ħajjitha fir-residenza San Vincenz de Paul wara illi ttestjat pożittiv fl-10 ta' Diċembru. U fil-waqt illi fl-aħħar 24 siegħa fiqu 77 persuna l-ammont totali ta' każi attivi issa reġa' qabeż l-2000 inkluż 3 każi pożittivi fost l-immigranti. Il-professur Gauci spjegat li preżentament hemm 162 pazjent rikoverat fl-isptarijiet fosthom 13 persuna fl-ITU tal-Isptar Mater Dei, 8 persuni fit-taqsima tal-mart infettiv u 10 persuni oħra rikoverati fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex b'114 każ attiv fil-Gżira Awċija. Fuq Għawdex, ivan kek tħares lejn numru ta' każijiet attivi wkoll iżdied f'dawn l-aħħar ġimgħa u dan ħafna drabi meta inti jkollok każijiet attivi li jiżdiedu hemmhekk ikun rifless ukoll fin-numru ta' każijiet li jkunu qegħdin propju daħlu l-isptar. Is-Superintendent tas-Saħħa attribwixxiet din is-sieda tnaqqis fit-temperaturi kif ukoll l-attivitajiet relatati mal-festi tal-miliet u tal-ewwel tas-sena bil-maġġoranza tal-etajiet pożittivi jkunu dawk bejn il-15 u l-34 sena. Hija spjegati li kif ingħata bidu għat-tilqim tal-poplu Malti u Għawċi mill-ġimgħa d-dieħla ser tkun qed tintbagħat stedina fid-djar tan-nies illi għandhom il-fuq minn 85 sena sabiex imorru jitlaqmu. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika spjegat ukoll li dawk imsieħba mal-Comker biss ser ikunu qed jitlaqmu fid-djar tagħhom. Nteru minn hawn nappellaw lil-raba ta' dawn in-nies biex huma jkun jistgħu jwassluhom. Tajjeb ftakru li s-servizz tagħna li mmorru fid-djar tagħhom propja għandu jkun biss għal dawk in-nies li huma reġistrati mal-Comker għaliex huma anqas bajnuna ma jistgħu joħorġu mid-dar. Sa din il-ġimgħa se jkunu ingħataw l-ewwel doża 4,000 persuna u sal-aħħar ta' dan ix-xahar ser ikun wasal f'pajjiżna 32,000 vaċċin tal-Pfizer. Intant, mistoqsija dwar jekk il-booster tat-tilqima kontra l-COVID-19 irid jittieħed aktar minn darba hija wieġbet illi l-istudji għadhom għaddejjin u illi rridu nieħdu s-sitwazzjoni pass pass. Il-prospetti jidhru li huma sbieħ, però bħalissa m'għandniex dik l-informazzjoni ta' kemm jista' jdum dan l-immunità ta' dan il-vaccine li propju għandna. Għall-darbohra, il-professur Charmaine Gauci appellat lil poplu Malti u Għawċi sabiex jibqa' jżomm l-attenzjoni u jħossib saħħtu u saħħet dawk ta' madwaru.